Inselmilkom dan huwa Time Stock dwar il-ġuri ta' Jurgen Fenech. Wasalna fis-sitt ġimgħa illum, il-ġimgħa wara nofsinhar meta qed niffilmjaw dal-episodju, wasalna fit-33 ġurnata ta' dan il-ġuri. Ħafna tistaqsuna kemm fadal. Għandna risposta, ħanatulkom matul dan l-episodju. Imma qabel ma naslu hemmhekk, Klara, grazzi ħafna, kif ngħidu dejjem, inti kont il-qorti u riġa sejra, imma bħalna kemm tagħmel kull nhar ta' ġimgħa qiegħda hawnhekk illum biex ngħaddu daqsxejn x'ġarat il-ġimgħa u ġraw ħafna affarijiet. Is-soltu nibdew mill-bidu mill-ewwel ġurnata sal-lum. Illum qablilna nibdew mill-lum għax illum kienet kbira għaliex illum beda jixed Melvin Tewma li huwa l-Star Witness. Kemm fadallu jixed dan? Mela dan qed naħsbu bej wieħed ieħor ħajkun qed jixed fuq ġimgħa. ħajdum ġimgħa jixed, ġifieri probabbilment l-episodju li jmiss. Diskors li għandna ġimgħa. Eżatt, aktarx l-episodju li jmiss ikun kollu fuq xqal. Fuq Melvin. Fuq xqal Melvin, il-kontroeżami tiegħu u dal-affarijiet. Mela, allura illum beda Melvin għadna kmini ħafna, imma xqal s'issa. Mela, l-ewwel ħaġa li jagħmel, mela l-ewwel nett forsi nispjegaw ftit kif inhu bħala bniedem, jiġifieri ta' qed jixed bil-qiegħda. Leħnu, mux ħanajlek mux ċara, xet jinstema ċar ħafna, pero u jitkellem jaħta fil-klim, ġifiri, u jider li l-mod ta' kif qed jitkellem ħanuża ta' zaqqu fommu jisu, għax il-mod ta' kif qed jispjega jider li ħajajt dak kollu illi aħna qed nistennew illi nisimgħu. L-ewwel ħaġa li għamlet. Frank, ġifiri, so li għandu jgħid ħajjgħidu dak li qed fisser straight forward. Jaħta fil-kliem għax minnu hekk jew il-mod ta' kif jitkellem. Għax minnu hekk naturali mhux għax imbezza jew inkwetat. Il-mod ta' kif jitkellem waqt li qed jixed qed jidher pjuttost komdu għandu jdeħ fuq ġembeħ u dak li qed tistaqsi l-prosekuzzjoni qed iwieġeb. Għax kien hemm pereżempju ma qali ansjus u hekk jidher ansjus jew xejn minn dan. Le, ma jidhirx ansjus. It-tobba qalu li hu fit to testify to be fair, għallu jgħed fuq il-medication u għek. U għallu kol, qabel ma tkompli, it-tobba dil-ġimma għallu jista' jkun li ħajjeja wara ftit għax dan kien għamel attentat ta' biex joqtolilu nnifsu kien għata l-vocal cords u jgħej. Kif dik ħassejtu jider li mhux qed tinħass. Mhux qed tinħass, ma rajtuhiex. Aħna kull madna smajna l-ewwel nofs ta' nar. All right, okay. Issa l-ewwel ħaġa li qalklu l-imħallef hija illi irid jixed u jgħid il-verità kollha għaliex din hija parti mill-kundizzjonijiet tal-proklama. Ġifri uħa il-maħfra presidenzjali bil-pattu l-kundizzjoni li jgħid kollox. Eżatt. U jekk jaqbduh li mhux qed jgħid kollox jew mhux qed jgħid il-verità, jista' jitressa u jeħel. Però jekk jgħid kollox jgħid il-verità, da ħajeħles kollox. Ħajeħlisha dan. Ekku. Issa, beda b'apoloġija lejn il-familja Caruana Galizia. U ħanikwatalek jien qal nixtieq nagħmel apoloġija mal-familja ta' Daphne Caruana Galizia għal is-salib tiegħi huwa kbir wisq aħseb u wara is-salib tagħhom. Ġifier der mill-ewwel naqra emozzjonat, leħen stajt tisimgħu miksur. U għax talbu xi ħadd jew qabatu qala? Le, qabatu qala. Hekk beda. Kien hemm mument illum fejn ukoll għal li jibgħat il-messaġġi li tfal ta' Daphne. Fl-iflima kontest. Għallina tant inkun ansjuż ġieli minħabba li qtilnija. Ek jgħid dal-kliem minħabba li qtilnija. Jitkellem għal minħabba li qtilnija, għal ma nkunx nista' norqod, għal jiġu momenti ħażina ħafna bil-lejl, għallu ma nkunx nista' norqod, għallu nispiċċa nibgħat messaġġ il-Matthew u lil-Paul. It-tfal ta' Daphne dawn Matthew Caruana Galizia u Paul. Jibbatulu lura u jgħidulu la jgħaddi l-ġuri ħatħossok aħjar. Ġiri da li ju stess qed jgħid li hu l-qattil. U hekk jirreferi. U jgħid tilnija. U jgħid tilnija. U jibgħat messaġġi li tfal tal-mara li qatel. U x'jgħidilhom fil-messaġġi? Qal anzi jwiġbuni, qal tilnija u xorta jwiġbuni. Hekk qal. U jgħidulu la jgħaddi l-ġuri tħossok aħjar. Qal imma u jibqa' jħoss rimors kbir qal jaf li mhux ħajistrieħ. Okej, u kif kompliet illum? Mela, mbagħad taf background kif sarja fil-Jurgen Fenech għax għandna dejjem nafuh bħala l-middleman lil Melvin Tewma. Taf background kif sarja bażikament kien ikun il-marsa minn meta kien tfal letteralment l-ewwel li kien jaf lil tzijjuh
l-Anke Ray, umbat eventualment sar jaf lil Jorgen Fenech, eventualment ukoll Jorgen Fenech taħ taxi stand Portomaso, u qal li baqa kważi obbligat leħa l-ħajtu kollha, ġifieri iddiskrivih bħala kien persuna liħ li jadurah li joqgħod għal kollox li jgħidlu Jorgen Fenech. Ek qal illum. Qed nikkwataħ literalment. Għal dawk li huma interessati, illum li beda jixet Melvin Tewma aħna wkoll ħriġna qisu profile tiegħu video explainer kif nagħmlu s-soltu fejn qegħdin nispjegaw kif saru jafu l-xulxina tajna ħafna iktar dettalji milli qed nagħtu hawnhekk biex niftehmu biex tarfu dan huwa video fejn jien Niderlandi qmis ħadra biex tifhem daku għamilneħ fil-potato shedder ġajna morna hemmhekk fejn Melvin stess jgħid li ftiem ma' Ġorġijiet kif se tinqatel defni u kif temu fuq il-prezz u hekk għal min irid ikun jaf aktar tistgħu taraw dak l-explainer li tallajna llum. Sorry, kompli. Ma importax. Għamilt reklama għal video tiegħi stess. Semma wkoll il-Johan Cremona u qal li permezz ta' Jorgen sarja fil-Johan Cremona Jorgen u Johan Cremona kellhom dan il-business tal-iGaming u Melvin Tewma kien kera dak l-uffiċċju fħal qormi lil Jorgen u lil Cremona u minn hemm ikkonfermajna illi kien hemm xi tip ta' ħbiberija, u mbagħad beda jispjega kif beda allegatament il-pjan. Qal li 3 ġimgħat qabel l-elezzjoni tal-2017 Jorgen Fenech ċempillu u qallu biex imur ġo restorant Portomaso għal ma daħalx ġo restorant, ħareġ barra Jorgen, u għallu staqsih jekk jafx lil George iċ-Ċiniż, George De Giorgio, u staqsih għallu għax irrid noqtol lil Daphne Caruana Galizia, għallu għax ħatoħroġ x'informazzjoni fuq Tsiju Ray. Melvin qed jgħid li Jorgen għallu hekk Portomaso, 3 ġimgħat qabel l-elezzjoni ta' 2017. Eżatt. Issa Melvin qal ukoll illi u ma kienx jaf lil George, imma kien jaf lil Alfred De Giorgio lil ħuħ. Pero qal li ma kellux numru tiegħu, qal li ġab in-number ta' Alfred De Giorgio minn għand Derin De Bono Topo, ċempillu ftehmu ltaqgħu il-Marsa Potato Shed, insomma u għamlu l-ftehim kollu brabta mal-flus u l-pjan. Konna diġa spjegajna aktar fid-dettall ta' x'intqalu x'mantqalx bħala somom biex niftehmu. U din il-ħaġa raġa rrakkonta kollha mill-ġdid Melvin Tewma. Eżatt, reġa' qal kif ta' 30,000 deposit, 30,000 deposit, 120,000 wara li ma jsirx il-pjan, jieħduhom xorta, mbagħad il-120,000. Eżatt. Raġa spjega ta' kollu mill-ġdid. Eżatt. Spjega wkoll il-Phantom Job. Għalli darba Jorgen Fenech ċempillu għallu, isma għallu minna unu ftitiħor għallu ħaj ċempillek Sandro Kraus u ħaj kelmek fuq xaħġa. Eżat kif għata għal ċempillu Sandro Kraus u għallu isma għandek appuntament Kastilja ma kienx kembri fit-tlieta għallu jena minix ta' Kastilja għal il-bissut għal umort Kastilja. Meta wasal Kastilja ma jiftakarx jekk niżil xkejt għalih jew tellaw xi soldat ma setax jiftakara għal imma Kate taħ tur ta' Kastilja għal mbagħad daħal fl-uffiċċju ta' Kate, Sandro Kraus ġablu espresso u bdew jitkellmu u mbagħad offrilu ġob. Kate offrilu ġob. Kate offrilu ġob, ħadu ritratt flimkien, qalbi Prim Ministru wara, għal mbagħad daħlu ġo kamra oħra mimlija nkwati tal-Prim Ministri u bdew jitkellmu, ħar ritratt tal-inkwatru tal-ex-Prim Ministru Mintoff. Insomma, mbagħad għallu jina m'għandix bżonn ġob. Għallu jina għandi t-taxi għallu jkomdu jgħat kif jien. Għallu ma jimportax għallu m'għandekx għalfejn tmur għal dan ix-xogħol. Kate. Għallu ma inti għada ħatmur il-Ministeru tal-Familja, faċċata tat-teatru li mwaqqa, għallu ħajamlu l-arranġamenti kollha, għallu ħajkollok dan l-impjeg. Ġifieri Kate, għallu m'għandekx għalfejn tmur għax-xogħol. Le. U titħallas xorta, basically. Eżatt. Melvin talab għalih da xogħol jew le? Le. Out of the blue. Qal illi hu qatt ma talab għal xogħol. Iġifieri Għallu kien komdu biex xogħol li kellu tat-taxi. Iġifieri Jorgen ċempillu darba għal ħajkel Sandro Kraus ċempillu. Eżatt. U di tal-ġob. Meta ġrat? Mela di bej wieħed u ieħor ġrat isu 5 xhur qabel inqatlet Daphne Caruana Galizia. F'xi Mejju. Iġifieri waqt li qed suppost qed jinħema l-pjan. Eżatt. U xi ħaġa oħra li qal Melvin Tewma qal li hu kien jitħallas bejn 850 euro għal 900 għal li ħa xi 4 pagamenti.
U ma kienx imur għax-xogħol. Eżatt, għal-umbat, għal-waħda bdejt ma bqajx nirċievi ċekkijiet, għal-umbat ċempilt il-Jorgen Fenek biex ngħidlu li mhux qed nitħallas u Jorgen Fenek ċempel il-kiċ Kembri, eventwalment ċempillu xatt mill-Ministeru għallu sma jekk trid tieħu l-flus tibda tiġi għax-xogħol. Fuq Melvin ħan nisimgħu ħafna iktar din il-ġimgħa u fl-episodju li jmiss probabbilment. Imma x'ġara iktar dil-ġimgħa? Waħda mill-iktar affarijiet l-impressjonat nies dil-ġimgħa kienet kull darba li semmew Silvio Valletta li kien Deputy Police Commissioner u kien ukoll overseeing parti mill-investigazzjoni tal-murder u il-kummissarju ta' dak iż-żmien Lawrence Kutajjar. Għalfejn issemmew daqshekk? Mela, dawn nħarġu waqt xieda ta' pulizija li xogħlu kien li għamel extractions mill-mobile ta' Jorgen Fenek. Ġifri ħana bażikament konna qed nisimgħu l-evidenza li ħarġet mill-mobile ta' Jorgen Fenek. Fosthom kienu dawn in-numru ta' chats. Numru ta' chats ma' nies li kellhom karigi ma nafx fil-korp tal-pulizija, CEO tal-MGA, għandek il-Prim Ministru Joseph Muscat. Ġifieri dil-ġimgħa kienu qed jiġdu n-nies li investigaw il-mobile ta' Jorgen. Da basically qalu sibna chats, kellu chat pereżempju ma' Joseph Muscat u Keith Kembri huma tlieta. Eżatt. U fija jgħid jekk korreġini li kien jidher li huma close. Il-pulizija qal illi flaggja għax mill-kontenut li nstab deru li kienu close friends, ħanuża letteralment dak illi qalu. Joseph Keith u Jorgen qed ngħidu. Kellhom chat oħra il-famuża chat jisimha No Valletta No Party. Eżatt, jekk min jista' żball kien hemm xi 5 persuni. Li kien hemm diversi nies imma fosthom Keith, Jorgen u Valletta. Eżatt. U Joseph Kuxkiri, u insomma, xin sar Joseph Kuxkiri kien il-head tal-Malta Gaming Authority. Għalix sabu diversi chats ma dan nies, mġek mal-kap, mal-komissarju tat-taxxi, mal-head tal-Gaming Authority. L-speċi tindika li Jorgen kellu ħafna kuntatti fil-poter. Tista' tgħid mill-Prim Ministru l-isfel. Eżatt. Kellu wkoll chat ma' Rozjen Kutajjar. Eżatt, u nraw xi messaġġi minn din iċ-chat ċaġa illi mod partikolari forsi spikkatu li semmiet u li sar daqsxejn aċċenn fuq illi talbitu jiċċekkjala dwar xi ħaġa, jiċċekkjala dwar xiex ma nafux għax ma ħarġitx fix-xhieda. Imma jidher ċar illi il-mod ta' kif saret il-mistoqsija minn Rozjen biex Jorgen iġibilha l-informazzjoni. Internal information ta' ħaġa li kienet qed tiġri fil-gvern. U qaltlu kif qaltilu, qaltlu. Iċċekkja li ftit qalbi. Qaltlu ċekkja li ftit qalbi. Dik Rozjen Kutajjar. Issa, però fost l-iktar affarijiet minn fuq il-mobile ta' Jorgen li nstabu li għajmuha kien il-famuż video ma' Silvio Valletta. Għal dawk l-għadhom ma rawx. ħaniqfu ftit sekondi kemm narawh. U mbagħad jgħidilna x'qegħdin naraw u tina l-kuntest tiegħu. Okay. L-outgoing disi Valletta. Itissel minna naqra miċ-ċentru nazzjonali ta' Portomasa. Saħħa seħ. Ħbib konna mija neqbaw u narakom dal-waqt. Oh, xalje. Oh, xalje. X'qed jiġri hemm? Mela, hemmhekk. Daħareġ dil-ġimgħa fil-qorti. U rewħ u xek. U rewħ. Mela, hemmhekk rajna l-assistent kummissarju Silvio Valletta illi kien fil-fadda mill-karozzi ta' Jorgen Fenek ġo garax Portomaso, insomma tiċċajtaw bejnietom, tiegħu pjaċir illi qiegħed f'karozza lussuża. Rolls Royce di. Kif tidher fil-filmat. U il-vuċi li mhux qed naraw, il-persuna mhux qed naraw huwa Jorgen Fenek qed jgħidlu għaw xalih. Iġri li qed jitkellem għal Jorgen. Ekku. Dak. Issa, di l-ħaġa ta' Silvio Valletta ħarġet diversi drabi f'dawn fix-xhieda li smajna din il-ġimgħa. Iġri jidher li qisu kien hemm rubija kbira, kien hemm closeness bejn Jorgen u Silvio. Minkejja li Silvio kien
ħanejdlek. Dak kien overseeing l-investigazzjoni. Din il-ħbiberija għaliex meta smajna u nibdew jinqraw iċ-chat sewa ta' bejnietom, dak kien hemm ħbiberija fejn kienu jsifru flimkien, kien ħallas kollox Jorgen Fenech, ma nafx sempliċiment darba minnhom eżempju bdiet tinqara ċat. Kienu sejrin jaraw xi logħba futbol u Jorgen Fenech staqsih literalment isma' fuq xi flights u qallu ħalli fidi nħossib kollox jien, kemm trid naqta' tickets u liħor jgħidlu jum għal żewġ persuni u għal jum għallu ħalli fidi kollox fidi. Darba marru jaraw logħba l-Ingilterra business class. Iċ-ċets juru li kien hemm ħbiberija. Darba fuq dal-flight Kien tal-Ingilterra. hemm diskussjoni fuq xi private jets. Eżatt. Valletta li f'dak iż-żmien kien miżewweġ lill-ex Ministru Justin Caruana, darba minnhom talbu xi private jet. Eżatt, talbu private jet. Għalija jew għal xi ħaġa li kellha bżonni. Xi flight tiġi u tmur xi 30,000 euro kienet, sek minn is-sejra żball. U da kollu waqt illi Silvio Valletta kien overseeing parti mill-investigazzjoni fuq il-murder. Issa, dan huwa fatt interessanti ħafna għaliex fil-kontrożami id-difiża staqsiet lil dan il-pulizija jekk dak iż-żmien kienx diġà riżenja minn assistent kummissarju. U tweġiba ta' dan il-pulizija kienet illi ma kienx jaf jekk kienx diġà riżenja minn assistent kummissarju għaliex ma kienx jaħdem fid-dipartiment tiegħu. Dan il-pulizija li xed kien jaħdem fit-taqsima finanzjarja. Okay. Ġifieri ma nistgħux ngħidu jekk dak iż-żmien ta' dan il-filmat kien xadu fil-karika ta' assistent kummissarju. Eżatt. Però żgur illi dawn li nafu fiċ-ċert for effect huwa li dawn it-tnejn jidher li kienu ħbieb. Ekku. U kol nafu fiċ-ċert li f'xi mument Silvio Valletta kien overseeing parti mill-investigazzjoni tal-murder. Mela, dik ħarġet żgur Mark għaliex l-assistent kummissarju Keith Arnaud qal illi fil-bidu tal-investigazzjoni meta l-ex Prim Ministru Joseph Muscat kien ikun irid briefings dwar l-investigazzjoni, id-deputat kummissarju Silvio Valletta kien ikun preżenti għal dawn il-meetings. Mbagħad eventwalment ma baqax ikun preżenti. Meta tara dan il-filmat u tisma' dawn l-affarijiet, tifhem għalfejn ħafna nies qed jgħidu mela kellu raġun it-tifel ta' Defni ma jkunx irid jagħti il-laptop ta' Defni lill-Pulizija ta' Malta. Infatti it-tifel ta' Defni ġie mistoqsi dwar il-laptop ta' Defni Caruana Galizja u qal illi il-laptop ħadu għand il-German Federal Police. Eventwalment saret extraction tiegħu ġi dak kollu kien hemm fuq il-laptop tpoġġa fuq hard drive u il-hard drive qiegħda għand l-avukat tal-familja. Jiġifieri il-laptop kif għedna fl-ewwel episodju ġie investigat. Ekku. Sempliċiment il-familja ta' Defni ma riditx li jinvestigaw il-Pulizija ta' Malta. Ekku. U forsi dil-ġimgħa wieħed jifhem ftit aħjar għalfejn minn dak li ħareġ dil-ġimgħa. Issa, dil-ġimgħa xed ukoll spiċċa llum fil-fatt it-tabib. Issa, tini ftit background fuq it-tabib l-ewwel min hu dat-tabib. Mela, it-tabib huwa it-tabib tal-familja Fenech u huwa t-tabib ukoll ta' Keith Schembri. Però ħanitilqu fuq il-familja Fenech. Mela dan kien ilu ħabib mal-familja Fenech madwar 33 sena għalli l-ewwel kien jaf. Dat-tabib jismu Dr. Adrian Vella. Adrian Vella, sorry. Ekku. Mela, Adrian Vella għalli l-ewwel kien jaf il-Tomas, un bat kien jaf il-George, u eventualment un bat sar jaf lil-Jorgen u lil-ħuħ Franco. Tomas Fenech u għannannu ta' Jorgen, George u għamissir Jorgen u Jorgen u Jorgen. Biex niftijem. Ekku, issa, kienu ħbib sew, jgħid il-ġifiri kien imur ikliet mal-familja, u kien it-tabib tal-familja. Issa, dan darba fost l-oħrajn mara l-Jorgen Fenech għax qal illi Franco hu Jorgen kien ilu nkwetat fuq Jorgen madwar ġimgħa. Jorgen Fenech kien isu bħal inqata mid-dinja. It-tabib qal illi bosta nies anka fil-familja stess kienu jċamplulu u ma jirrispondihomx, barra ma tarax, isu bħal inqata. U sakkar ġodaru. Franco kien inkwetat ħafna fuq u Franco waħuħ u Jorgen Fenech. Kien inkwetat ħafna fuq u pjana ma' tabib illi b'xi mod jipprovaw joħorġu lil Jorgen Fenech mid-dar. U t-tabib jidher illi ħareġ dan ovvjament xqal it-tabib fix-xida tiegħu. Jidher illi t-tabib ħareġ bil-pjan illi joħroġ lil Jorgen Fenech mid-dar u jieħdu fi residenza li kellu f'Għawdex. Biex iderri speċi holiday. Eżatt, biex jaqta' ftit joħroġ u qal biex literalment joħroġ minn dik id-dar.
Mari ħabbatlu, għallu speċi ta' ejja ħammaru, kien kwit ħafna, ma jitkellimx. Jorgen kien kwiet. Eżatt, Jorgen kien kwit ħafna, fit-traġit ma lisinx kelma. Imbagħad Adrian qal illi x'ħin waslu ċ-ċirkewwa, Jorgen qallu insejt il-mobile warajja. U t-tabib għallu, isma għallu jina nuqot San Pawl il-bahar, ħammaru San Pawl il-bahar, nġib il-mobile tat-tifla u uża l-mobile tat-tifla. Però fil-kontrożami meta staqsewh dwar dan qal li Jorgen staqsih biex jieħdu lura id-dar iġib il-mobile, imma u għallu ħan jieħdok San Pawl il-bahar għal-mobile tat-tifla. Biex narġaw naqilbu fuq it-traġit lejn Għawdex, waqt it-traġit għamel telefonata Jorgen Fenech lil Keith Schembri, però it-tabib qal li ma setax jisma' x'qed jintqal. Għal ma jistax jiftakar x'intqal, għal ma jiftakar illi kien Keith Schembri. Issa, xi ħaġa li ħarġet ukoll fil-kontrożami illi Jorgen Fenech matul it-traġit jew fuq il-vapur ta' Għawdex, ma nafux eżatt, kien hemm perjodu fejn raqa tal-tul ta' ħin. U fil-kontrożami ħareġ illi it-tabib taħ xi Ativan, xi kalmanti. Issa, ma bdewx jaqblu fuq in-numri, minn beda jgħid waħda, minn beda jgħid 3, imma f'xi ħin dan it-tabib taħ l-Ativan. Issa, parti minn hekk ħareġ ukoll fil-kontrożami illi dak iż-żmien Jorgen Fenech kellu problema kbira tal-vizzju tal-kokaina. Infatti fil-kontrożami d-difiża ċennat ħafna fuq il-fatt illi dan kien taħt l-effett tal-kokaina u ħa l-Ativan tela Għawdex u Għawdex ukoll tħalla għal perjodu waħdu. Għalfejn għamlet aċċenna għal dan. Għaliex kif waslu Għawdex, it-tabib u Jorgen, it-tabib ra li Jorgen kien is-settiljat. Ħallih waħdu u niżel Malta. U hawnhekk id-difiża qalklu jekk tajtu l-Ativan u kien taħt l-influenza tal-kokaina, għalfejn ħallejtu waħdu. U t-tabib qal li u niżel lura Malta x'il-pjanek kien ma' Franco li jinżel Malta jiġbor l-Franco, eventualment l-għada jerġaw jitilaw u jipprovaw jikkalmaw lil Jorgen Fenech iġibuh f'sensieħ biex eventualment jibdew ifittxulu tim ta' avukati. Issa, ek ġara, l-għada ġifieri Dr. Adrian Vella tela ma' Franco, kif waslu Jorgen kien għadu kwiet, u bdew iċċemplu ħafna avukati għal niftakar għal bdejt nimmarka ħafna ismijiet ta' avukati differenti għal imma mbagħad x'imbdejna nċemplu kif issemmilhom xi ħaġa mill-ewwel jirrifjutaw li jidru għal Jorgen Fenech. Kif issemmilhom xiex? Ma qalx speċifikament għal imma kif issemmilhom xi ħaġa nassumi li Kif ittihom ħiel ta' dwar xiex? Brabta ma' Jorgen li xi ħaġa li ddur ma' Jorgen Fenech jidher li ma bdewx jaċċettaw. F'dan l-istadju jidher li bdiet daqsxejn it-tensjoni. Franco qal lit-tabib biex joħroġ il-barra ishom bħal ishom ma bdewx jafdawh qal. Qal ishom isni bdejt narhom ma bdewx jafdawni u Franco qallu mur saqqi. Għallu ħareġ il-barra u mur saqqi. Għal marfej il-ġnien għal ma xorta seta jisma ċertu konverzazzjoniet għal ma kienux ċari. Issa fost l-affarijiet li beda jisma għal sema ħafna qajjat, isu bħal kienu isu ma jistgħux jiftehmu fuq xi ħaġa għal mbagħad seta jisma l-kelma rockets, ajruplani u laneċ. Meta d-difiża staqsiet dwar dan, qal illi Jorgen qatt ma qallu li rid jaħrab. Imma sema dawn l-affarijiet. Imma dawn it-tlet affarijiet, imbagħad ġifieri meta ovvjament fsitu d-difiża qal ifhem qal ajruplanu lanċa qal rockets qal ma naħsibx li kien ħajmur fuq Marsu. Kien hemm il-kwistjoni tal-karta. Spjega li ftit x'inhi għax din qasima qed nifhimha sew. Mela, wara dan l-episodju, it-tabib qal li dan ma jara lil Jorgen Fenech qal madwar 3 ġimgħat, issa
ġifiri f'dawn it-3 ġimgħat Jorgen Fenech mbagħad ġie arrestat. U wara l-arrest tiegħu ngħata l-police bail, Jorgen Fenech ngħata l-police bail u seta' jmur id-dar imma kien taħt il-protezzjoni tal-pulizija. U qal li darba fost l-oħrajn ċempillu Gianluca Caruana Karen li huwa l-avukat ta' Jorgen Fenech u qallu għandna bżonnok tgħinu għaliex dan ser jieħel 30 sena ħabs. Qallu mur għand Kit, qallu ħajtik xi ħaġa, qallu bqa' ġejbi hawn. U dan mar għand Kit x'Kembri u qal li kif wasal ħa toast, il-mara tiegħu kienet sejra festin ta' tfal tal-Prim Ministru Joseph Muscat, għal kif telqet għal Kit għal Marieħu Shower, niżel punta lejn xi karti għallu dawk tista' toħodhom għand Jorgen Fenech. Mar bihom għand Jorgen Fenech il-karti. Kif wasal, Jorgen kien fistat ta' paniku, kien aġitat, ħadlu l-karti minn idu, isu jrid jaqrom u ma jistax jaqra minħabba l-paniku li kien fih. It-tabib qal staqsih jekk irid li jaqra l-karti għalih, ma Jorgen rid isu jaqra l-karti ju, għal bad f'daqqa waħda telaq mill-kamra, mar f'kamra oħra, ġab xi karti, beda jikteb u waqt li beda jikteb beda jgħid jekk ninżel jien jinżlu miegħi. Mbagħad fil-kontrażami ovvjament id-difiża staqsi tal-min kienet jirreferi u tabib qal li kien qed jirreferi għal Kit x'Kembri. Ġifieri jekk ninżel jien jinżel Kit ukoll. Ekku, kemm id-difiża u anke kien hemm ġurat staqsiet fuq din il-kwotazzjoni u kellna ċans li naraw l-audiovisual statement ġifieri meta tajt audiovisual statement l-interrogazzjoni ta' tabib. Imma qed naraw il-filmat tagħha għax waqt li qed jiġi interrogat ġie ffilmjat. Rajtu għaflawla il-recording tal-interrogazzjoni tat-tabib mal-pulizija. Eżatt, u għal fl-interrogazzjoni għal kien qed jirreferi għal Kit għaliex Jorgen Fenech dejjem kien jemmen illi Kit kellu jgħinu f'da kollu. Minn meta ġie arrestat kellu jgħinu b'xi mod u minħabba li ma għenux mela kien ħajniżlu miegħu. Jekk niftakar sew mal-ġimgħa l-oħra Kit fix-xhieda tiegħu qal li tal-karta mhux hekk kienet li tal-karta x'insaqsa fuq il-karta qallhom jiena qatlu itla fuq għandi kemm trid karti. Ekku, ħa karta. Ekku. Ġidan qed jgħidu żewġ stejjer differenti. Żewġ verżjonijiet differenti. It-tabib spiċċa ġie arrestat imbagħad. Ekku. It-tabib eventwalment imbagħad ġie arrestat fil-lejl ta' bejn is-26 u s-27 ta' Novembru. Xi l-11 nofs il-pulizija bdew ħabtulu mal-bib u jidher li ma bedix jiftħilhom. U stess xed 11 nofs ta' bil-lejl. Ta' bil-lejl, eżatt. U stess xed illi qabel ma fetħilhom ċempel darbtej lil Kit x'Kembri għax kien imbeżza ma kienx jaf se jaqbad jagħmel, qalu dak iż-żmien kellu l-kariga li kellu Kit x'Kembri, qalu ħasejt li kelli nċempel lilu u Kit x'Kembri qallhom iftħilhom. Eventualment il-pulizija qalulu li għandhom bżonnu d-depo, tawħ l-option li jew jinżel bil-karozza tiegħu jew jinżel magħhom u għażel illi jinżel bil-karozza tal-pulizija x'qal ma felaħx suq taqskemm kien imbeżza u fil-karozza tal-pulizija qal illi ħassar il-WhatsApp app, l-app kollha. Ġieri da u sejjer id-depo arrestat fil-karozza on the way. Eżatt. Ħassar l-app tal-WhatsApp. Ekku. Però mbagħad qal ukoll fil-kontrożami għax fil-kontrożami id-difiża qal klunti ħassart xi messaġġi alla jiena qalla mhux messaġġi ħassart, alla jiena ħassart l-app kollha tal-WhatsApp. Mbagħad qal però għal mbagħad xi wasalt id-depo tajthom il-mobile, tajthom il-passwords, qalu setgħu jitlu fuq kollox il-pulizija. Ħlief fuq il-WhatsApp. Għax kienet ħasret l. Għax kien ħassru fil-karozza on the way led-depo. Ma jfissirx li ma sarux l-extractions, saru extractions fil-kas tat-tabib Vella. Anka mill-WhatsApp. Ekku. Xorta jistgħu Xorta jsiru. Xorta jsiru l-extractions. Ok. Issa, fl-interrogazzjoni ta' dat-tabib jidħol il-kummissarju. Kif? Mela, din is-semmiet fix-xhieda tiegħu fil-kontrożami u mbagħad kienet fatt interessanti li meta ntwera l-audiovisual statement stajt taraħ. Ġifieri stajna naraw ras il-kummissarju x'inbeda jidħol fil-kamra u joħroġ. Mela fl-eżami
it-tabib Vella qal li meta beda jiġi interrogat mill-assistent kommissarju Kitarna u l-ispettur Gerd Zara, beda jidħol u joħroġ f'din il-kamra partikolari. Il-kummissarju Lorenz Kutajjar għal beda jidħol u joħroġ. Għalu, unbat jagħmel xi telefonati u jerġa' jidħol u jerġa' joħroġ. U fhem minnhom għallu ejja ħaffef, għallu għax irrid immur norqod, għallu ħaffef, waqt li kienet jiġi interrogat. Dakin bil-lejl u għax huma bil-lejl interrogaw. Eżatt, insemmu ftit illi mela u ġi arrestat ingħata drittijiet tiegħu u qalulu biex qed jiġi arrestat fis-sija u nofs ta' filgħodu. U mbagħad tħalla fiċ-ċella xi satej u nofs ta' filgħodu tellgħu fuq, u mbagħad eventwalment raġgħu niżlu isfel u raġgħu tellgħu fis-sijat bikrin ta' filgħodu fejn mbagħad ġie interrogat di li qed nitkellmu dwarha biex niftehmu, Mark. Allura jidħol il-Kummissarju Lorenz Kutajjar f'dil kamra u x'jgħidlu? Eżatt, u beda jgħidlu ejja ħaffef għax irid imur norqod. Issa fil-kontroża. Lill-Adrian. Lill-tabib Adrian Vella. Issa ovvjament il-difiża għamlet aċċen kbira fuqha din il-ħaġa tal-Kummissarju u għafsitu l-tabib Vella. U eventwalment it-tabib Vella qal illi meta waslu fil-parti tal-karta li ngħatat mingħand Keith Cambry lil Jürgen Fenech, ġifieri Keith tramite Adrian Vella għal Jürgen Fenech, il-pulizija staqsew dwar din il-karta. U qal jien mortant Keith, batt il-karta u ħattant Jürgen Fenech. X'in għalek, Adrian Vella fil-kontrożami qal illi il-kummissarju dak il-ħin beda jgħidlu giddib, dik il-karta ġibta minn xi nies fit-triq, inti giddib. Dil-ġimgħa wkoll l-iktar kmieni xedu ir-raġel ta' Defni u t-tifel ta' Defni Matthew Caruana Galizja. U dawn tefgħu dawl fuq x'seta kien il-motiv. Ġifieri x'setet kienet ir-raġuni għalfejn Jürgen jekk vera qatel lil Defni qatilha. Ekku, kollox telaq minn eluf ta' emails illi ġew illikjati mill-Electrogas, mill-kumpanija. Kompli. Bażikament Defni bdiet tirċievi eluf ta' email, mela Matthew kien ukoll fil-ġurnaliżmu imma barra minn Malta. Defni kienet lokali u darba Defni qalet li tifel tagħha għalklu isma' għalklu jien għandi bżonn narik xi ħaġa li qed nirċievi. Bażikament kienu eluf ta' emails li bdew jiġu leaked mill-kumpanija Electrogas brabta ma' transactions. U minn hemm bdiet l-investigazzjoni li eventwalment waslet fej waslet. Ġifieri Defni bdiet 17 Black, Eżatt. Wings Investments, issemmew terzi persuni mill-kumpanija stess. Defni bdiet tirċievi emails illikjati minn Electrogas. Mill-kumpanija ta' Jürgen Fenech. Eżatt. U dawn l-emails kienu juru li kien hemm transactions għal ġo 17 Black. U xek. Eżatt. U 17 Black hija l-kumpanija ta' Jürgen Fenech illi suppost kellha titfal flus fil-kumpanija ta' Keith Cambry u Konrad Mizzi. Eżatt. Dak il-kumpanija tal-Panama biex niftehmu. Eżatt, semma wkoll Panama Papers. Eżatt, biex niftehmu dak kien il-link. U Matthew qal allura li Defni kienet qed taħdem fuq din l-investigazzjoni. Eżatt, qalu appart li tilef l-ommu għal maħħa intilfet l-investigazzjoni li kienu qed jaħdmu fuqha u ma tnej għalax mbagħad qal ħajti spiċċat. Għax huma kienu qed jaħdmu fuq din l-investigazzjoni fl-imkien. Fil-fatt Defni kienet ħarġet li sem 17 Black. Imma ma kienx qalet minnu l-owner tagħha, ma kienx semmit il-Jürgen. Le, però f'xieda minnhom mhijiex ta' Matthew Caruana Galizja, ħareġ illi Defni kellha isem Jürgen. Fejn Kellha kien? number tiegħu u kellha question mark. Defni kellha nota ġifieri. Ekku, kellha Bisem nota. Jürgen Kellha Jürgen Fenech. bin-number tiegħu Eżatt. u question mark. Eżatt. U xi tfisser dik? Ma nafux. Imma instabet. Però dil-ġimgħa ħareġ ukoll f'xhieda oħra illi Defni kellha f'moħħha li ċempillu lil Jürgen. Eżatt, u hemmhekk naqdu man-nota l-instabet. Iċċempillu biex forsi tieħu kumment minn għandu. Ma nafux. Ma nafux. Però l-number tiegħu kellha. Ġifieri u kien imniżel.
ekku, għal minn forsi ma jafx kif forsi mhux familjari mad-dinja tal-ġurnaliżmu, aħna meta il-ġurnalisti jikdbu storja li jkun fi affarijiet li mhumiex favorevoli fuq xi ħadd, jista' jkun fi allegazzjonijiet li xi ħadd tagħmel xi ħaġa żgħira genetika sa xi ħaġa vera legali kbira ma tagħmilx differenza. Il-ġurnalist imur għand il-persuna li fuq hija l-istorja u bidriet jagħtih ċans li jwieġeb jiddefendi ruħu, jispjega ruħu, eċetera. Mhux qed ngħidu li hekk ġara, imma fid-dinja tal-ġurnaliżmu dinja komuni ħafna li inti qabel ma tippubblika storja fuq xi ħadd. Eżatt, imma dejjem tmur għand il-persuna biex ittieħ ċans jiddefendi ruħu, jirrispondi għall allegazzjonijiet. Mhux qed ngħidu li hekk ġara ma nafux, imma dinja prassi normali li inti ċempel lill-persuna li tkun se tippubblika storja fuq. Okay. Allura, mix-xhieda ta' Matthew Caruana Galizia u ta' missieru, isu hemm indikazzjoni li Jurgen seta kellu raġuni għal fejn joqtola lil Daphne. Mhux qed ngħidu li qatilha għax kienet taħdem fuq l-elettrogas, imma l-argument isu isma' dik kellu interess li Daphne ma tibqax ħajja. Il-pulizija m'għandhomx bżonn mottiv biex jirresqu persuna. Ok, ġanka kieku m'hemmx motiv. No. M'hemmx għalfejn jinstab il-motiv, m'hemmx għalfejn jiġi pruvat li kien hemm motiv. U Matthew tkellem ukoll fuq dakinhar li qatluha. Ekku, kienet xhieda emozjonanti ħafna. Kienu d-dar, kienu qed jaħdmu fuq l-investigazzjoni. Jiftakar li jommu fuq di l-investigazzjoni. Fuq l-investigazzjoni, għax kien żmien fejn hu kien qed jiġi ħafna Malta minħabba din l-investigazzjoni u kienu qed jaħdmu flimkien. Qal li tant kienu medija fix-xogħol li kien kważi ma kiel xejn dakinhar hom li tlu seli dommu, bat eventwalment ċempilla irċivit telefonata mill-bank u kellha bżonn toħroġ. Ħarġet raġgħet daħlet għaliex kienet insit xi ħaġa, jekk min sejra xi checkbook, raġgħet ħarġet u eventwalment sema splużjoni kbira. Bat qal ħareġ jiġri minn ta' barra, ħafi, beda miexi, ra triq parti mit-triq taqbad, beda jara ħafna metall, ħafna biċċiet tal-ġisem uman, mbagħad eventwalment ra l-karozza, ballun tan-nar. Ġisem uman, il-ġisem tommu. Il-ġisem tommu. Għallu mbagħad seta jara qisu bħal del ġol karozza u għal dik ommi. Onduna mill-ewwel li x'kien ġaraw. Għal poġġejt bil-qeda mal-art, għal kif kont, għal bdejt nipprova nċempel ħija, bdejt nipprova naqbad lill-missieri, u mbagħad eventwalment irnexxielu jaqbad il-loħt ommu. Kien hemm mument illum waqt ix-xhieda ta' Melvin fejn Melvin iddeskriva x'ħass meta sar jaf li qatluha. Kif kienet dik? Da xhieda ta' Melvin issa, Melvin illum. Għal ħajt ispiċċat. X'in sar jaf li qatluha? Għal nagħti kollox biex inġib lura dak iż-żmien. Għal kont għaddej tajjeb, għal kont naqla lira, nieħu lill-familja jieħdu pizza. Għal mbagħad għal kif qtilnija kollox inbidel. Issa, kien hemm mument ngħidlek fil-qosor għax qegħdin intawlu llum imma ġraw ħafna affarijiet il-ġimgħa fejn il-pulizija naħseb xedu illi Jurgen kien prova jordna minn fuq id-dark web xi affarijiet illegali x'kienu daw kif kienet. Eżatt, ħareġ illi f'xida minnhom ħareġ illi kien hemm emails qed jordna xi rifles, Valeno, cyanide, 20 grams u hand grenades. Infatti hemm kawża fil-qorti dwar dan imma qed tinstemma bil-magħluq. Hemm kawża oħra. Nafu għalfejn qed jordnhom dawn. Għal min jekk hux għalih jew xi ħadd ieħor x'kien ħajamel bihom? Xejn. Il-ġurati, ħafna nies jistaqsuni fuq il-ġurati, du li msiken il-ġurati, dan kollu ċajt jitfottilek sajf. Tispiċċa tara affarijiet makabri u għoxxeni u tisma' affarijiet ma tistax tkellem il-familja. Kif jidhru, kif inhuma? Mela, il-ġurati u ħanejda għax qalet tal-imħallef. Jidhru illi qed jajjew. Għaliex darba minnhom punt legali, point of law, u l-ġurati ħarġu barra u kif lestew il-point of law. Bażikament l-imħallef qaltilhom
qed tittawlu u l-ġurati għajjanin. Aħna narawhom kuljum il-ġurati. Il-ġurati jidru illi qed jibdew jiġbaw. Sintendi, din diġà inna xahar u qed jingħad illi fadal xahar ieħor. Ġifieri hemm ċans illi naqbżu il-bidu ta' Settembru. Biex inlestu. Biex nisimgħu kollox. Da biex niftehmu Biex għadna. tingħata sentenza. Biex tingħata sentenza. Da biex niftehmu għadna fil-provi prosekuzzjoni. Provi Għadhom qed prosekuzzjoni. jitilgħu ix-xhieda Ekku. tal-prosekuzzjoni. Ġifieri qatt irridu nisimgħu provi difiża Għadna qatt fadal l-aċċess biss. L-aċċess huwa meta L-aċċess- jmorru on site. Ekku, meta Dak nafu marru- meta se jsir. Le, għadna ma nafux meta Dak ħajsir, għalfejn imma jrid jagħmluh isir l-aċċess. bil-fors. Bażikament irridu jieħdu lil ġurati fejn fejn ġi pjanat l-omiċidju. Fejn ġi- Ġifieri hemm fejn ġi iktar- pjanat? Ġifieri hemm iktar minn post wieħed. Mela biex Aħna nispjegaw nismaw li in-nies. hemm Mela. għandna madwar jumej 30 fuq dawn il-postijiet biss. Mela biex niftehmu, mela aħna għandna kif qed jgħidulna ġimgħa Melvin, il-ġimgħa d-dieħla kollha. U dan għadna fix-xhieda li qed itellgħu il-prosekuzzjoni, għadna fl-ewwel parti tal-ġuri, issa jibqa' t-tieni parti tal-ġuri x-xhieda li se jtellgħu l-avukati ta' Jorgen. Jista' jkun li Jorgen jixed nafu jekk Jorgen Biss jista' x'ħajxed. jkun jixed Jorgen. Ma nafux għadnu x'ħajxed imma. Issa x'imkien f'da kollu iridu jmorru fuq il-postijiet tad-delitt. Eżatt. Ġifieri probabbilment il-potato shed, Eżatt, il-bidnija. Għandek il-potato shed, minn fejn kienu jagħmlu l-lassa, għandek fuq wara tad-dar ta' Defni, fil-isqaq fejn darba semma fejn marru jaraw minn fejn tista' tidħol għad-dar ta' Defni. Għandek on-site fejn Porto Maso probabbilment. Hemm, U għadna ma nafhomx kollha. irid jinżel kulħadd, ġifieri jdu morru l-ġurati kollha. Il-partijiet bil-avukati, l-imħallef, kulħadd irid imur. L-awla Il-medja tista' tmur. Il-medja l-awla toħroġ mill-qorti u tmur kollha hemmhekk, Eżatt. b'Jorgen Fenek b'kollox. Eżatt. U di għalfejn jagħmlu għal-aċċess jgħidulu dan, għalfejn jagħmlu. Biex il-ġurati jmorru on-site. Biex jaraw bajnejhom fejn seħħ Eżatt, issa meta jkunu on-site normalment jiġu majta nies li huma parti mill-provi u jispjegaw x'ġara U fejn kif stabu fejn konna. l-affarijiet u hekk. Eżatt. Nafu min huma x-xhieda li fadal jew le. Le, Ma nkunux nafu. Imma pereżempju jistgħu tellgħu jixed li Joseph Muscat pereżempju, kulħadd. il-Chris Cardona pereżempju. Kull min issa jista' jitla jixed. Dawn il-nies normalment ikunu deċiżi qabel il-ġuri, ġifieri fil-bidu tal-ġuri jkun hemm diġà lista stabbilita. Li aħna ma nkunux nafuha. Ekku. Għajni fuqaw. Allum. Narawkom il-ġimgħa d-dieħla. Irridu ngħidulkom għax dejjem ninsa ngħidilkom illi għal dawk li jridu jaraw l-episodju bis-subtitles bl-Ingliż jew ma jifhmux bil-Malti jew jippreferu jaraw subtitles bl-Ingliż, għandna version bis-subtitles bl-Ingliż li tkun fuq YouTube. Grazzi ħafna Klara. Sallamlek, Mark. Insellmilkom għal-ġimgħa d-dieħla.